Feliċ Delija ta' 54 sena magħruf bħala Tallanta Sully Joqgħod Witilajn ġie kkundannat 4 snin ħabs wara li flimkien maż-żewġ uliedu ammetta li tan-nar karozza li kienet ipparkjata quddiem kantina f'Ħażabbar u li fiha jżomm diversi annimali. Il-każ seħħ il-ħadd fl-4:15 ta' wara nofsinhar, meta Delija ntlemaħ jitfa' likwidu li jaqbad madwar karozza ta' koppja li kienet ipparkjata fi triq id-dejqa f'Ħażabbar. Miegħu kien hemm ibnu ta' 17-il sena li jismu ma jistax jissemma u Stephen Fava ta' 18-il sena. Minkejja li ppruvaw jitkellmu miegħu bil-kelma tajba, ir-raġel tan-nar lill-karozza li bħal leħħa ta' berqa saret fjamma waħda. In-nirien intfew minn membri tal-Protezzjoni Ċivili li ssejħu fuq il-post. L-Ispettur Iman Heyman ressaq lil missier u l-żewġ uliedu l-qorti u xlihom li taw in-nar karozza tal-Amla Kia Picanto li għamlu ħsara fuq il-ħwejjeġ ta' ħaddieħor u li kisru l-paċi pubblika. Feliċ Delija ġie akkużat ukoll li prova jweġġa' żewġ persuni walli xeħtilhom il-fjuwil fuqhom filwaqt li kkaġuna ferita ta' natura ħafifa fuq mara li hija waħda mill-vittmi f'dan il-każ. Dan meta marret biex tipprova tressaq il-karozza anke jekk kellha kull dritt titħalla pparkjata fejn kienet, iżda kien kollu għal xejn. Il-Maġistrat Simon Grech ikkundannat lil Feliċ 4 snin ħabs u sentej ħabs sospiżi għal 4 snin fil-konfront taż-żewġ uliedu li qalu li għandhom sena. Il-prosekuzzjoni qalet li l-ħsara li saret wara li nħarqet il-karozza kienet tammonta għal 4,000 euro. Il-ħatja ġew ordnati jħallsu dawn l-ispejjeż. Il-Maġistrat Simon Grech ħarġet ordni ta' protezzjoni għal 3 snin fil-konfront tal-vittmi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.